L-iktar postijiet li s-soltu jirrikorri għalihom il-konsumatur illum sebħu l-iżjed postijiet kwieti f'pajjiżna, dan hekk kif il-ħwienet li jbigħu affarijiet jew joffru servizzi mhux essenzjali baqgħu magħluqin. Fejn is-soltu dan il-post ikun mimli nies deħlin u ħerġin fil-ħwienet biex jixtru dak li jixtiequ, illum il-post huwa prattikament vojt. Dan hekk kif minn dalgħodu daħlu fis-seħħ il-miżuri l-ġodda tal-Gvern biex ikomplu inaqsu t-tixrid tal-coronavirus. Fost l-oħrajn ħwienet li jbigħu affarijiet mhux essenzjali għandhom jibqgħu magħluqin. Il-miżuri li daħlu fis-seħħ it-tnejn filgħodu fit-8 hekk kif imħabbra mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħadd wara nofsinhar raw ukoll l-introduzzjoni ta' projbizzjoni li persuna jorganizza laqgħa bejn gruppi ta' nies. Dan fil-waqt li dawn il-miżuri huma nfurzati b'multa ta' 3,000 euro għal kull ksur. Fost il-ħwienet li ġew ordnati jkunu magħluqin hemm dawk tal-ħwejjeġ, taż-żraben, tal-ġejjellerija, taż-żbuħija u tal-amara. Fil-waqt li l-parti l-aktar kummerċjali f'Taslima kienet vojta, ma stajniex ma ninnotawx li kien hemm bosta persuni li deru barra max-xatt ta' Taslima, min biex jagħmel l-eżerċizzju fiżiku u min biex jgħaddi l-ħin b'xi passiġġata jew fuq xi bank. Stajna naraw ukoll ommijiet li ħadu l-itfal tagħhom il-bandli, dan għalkemm ta' kuljum l-appell tal-awtoritajiet tas-saħħa jibqa' wieħed biex kulħadd jibqa' ġewwa u ma joħroġ bla bżonn.